Irrid isir ftehim mat-Trasport Malta biex jaraw jisibu alternattivi oħra minn fejn ħajgħaddi traffiku għax ma jistax jibqa' jintuża da traffiku kollu ġol qalba tal-Uklin biex jitilgħu għal ġonna x-xahar. Ħinijiet peak time qed ikun inconvenient kbir għar-residenti. L-idea tagħna li ikun hawn ħafna iktar nies min jagħmel karozzi tagħhom mill-petrol jaqlibhom mal-gass, ma jħamġux l-arja għal ġitta uliedna u għal kulħadd. Qed tiggwadanja inti u jiggwadanja il-poplu Malti kollu mit-tniġġis tal-arja.